Rediscover Rethink React huwa proġett ġdid imtella mill-Forum Żgħażagħ Laburisti li ser ikun qiegħed iħares lejn ir-realtajiet tan-nisa f'pajjiżna u barra minn xtutna minn perspettivi differenti. Veronika Barbara, waħda mill-kelliema f'isem l-FZL, qalet li lan ta' din l-attività kien li l-parteċipanti f'dan il-proġett jaħdmu għal soċjetà aktar inklusiva. Proġett li jikkonsisti minn diskussjonijiet u sessjonijiet edukattivi fejn sar jiġu trattati temi li mhux dejjem huma assoċjati mar-realtajiet tas-sessi iżda li jaffettwaw dan id-dibattitu indirettament. Waqt din l-attività ħadu sem Tajba Taylor u Roberta Lepre, żewġ esperti f'dan il-qasam. Tajba Taylor, meqjusa bħala waħda mill-500 mara l-iktar influenti fid-dinja Iżlamika, tkellmet mill-esperjenza tagħha bħala persuna attiva qalb in-nisa tar-reliġjoni Iżlamika. Roberta Lepre, konsulenta f'bosta proġetti relatati ma' kwistjonijiet bħal dawn, tkellmet dwar il-liġijiet disponibbli u l-inagwaljanza li hawn fuq bażi lokali. Ħadu sem f'din id-diskussjoni numru ta' żgħażagħ.